Onorevoli Primo Ministro, onorevoli ministri, mistiedna distinti, signori, inselmilkom mil-bajja ta' Hondoq f'Għawdex. Illum feluq 30 sena ta' twelid tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, qegħdin hawnhekk biex ninawguraw l-ewwel impjant ta' desalinizzazzjoni għall-Gżira Għawdexija, proġett illi ħama dwar 3 snin biex jitlesta, b'investiment ta' 11 miljun euro kofinanzjat mill-Fondi ta' Koeżjoni tal-Unjoni Ewropea. Bis-saħħa ta' dan l-impjant ġdid u state of the art, Għawdex issa se jkun jista' jipproduċi ilma indipendentament minn Malta u juża biss il-pipeline li hemm bejn Malta u Għawdex f'każi ta' emerġenza. Dan se jgarantixxi kwalità ta' ilma aħjar għall-gżira Għawdexija u inqas pressjoni fuq l-ilma tal-pjan. Fil-waqt illi nselmu lil daw kollha li naqdu magħna permezz tal-mezzi soċjali nixtieq issa nistieden lill-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, is-Sur Ivan Falzon, sabiex jagħmel il-kelmtejn tiegħu għal din l-okkażjoni. Grazzi. Onorevoli Prim-Ministru, Ministri, Segretarju Parlamentari, Chairman, Board ta' Diretturi, kollegi u ħbieb. Grazzi tal-li ġejtu hawn magħna l-lejla. Merħba f'Għawdex tagħna, merħba fil-qala u Hondoq tagħna wkoll. Sodisfatt li wasalna f'dan il-mument, sodisfatt li minkejja sfidi bla preċedent f'nofs pandemija globali li ħolqot mhux sfida waħda, irnexxielna nwasslu proġett minnu nnifsu ikkumplikat u delikat għall-fażi finali biex illum tibda l-produzzjoni tal-ilma f'dan is-sit. Iva, dan il-proġett, nistgħu ngħidu proġett tal-COVID, rad 90% tax-xogħol tiegħu iseħħ fi żmien ta' pandemija li bidlet ta' taħt fuq ħafna mill-pjanijiet li kellna. Dan kien biss possibbli għall-kapaċità u r-reżiljenza murija minn ħaddiema tal-korporazzjoni, partners, kuntratturi u anke awtoritajiet regolatorji li fehmu l-importanza ta' dan il-proġett għall-korporazzjoni u anke għall-pajjiżna. Niċċelebraw f'nofs il-problemi tal-operat ta' kuljum li naffaċċjaw. Huwa faċli wieħed jinsa s-suċċess u l-progress li nagħmlu fil-kollettiv tagħna. Iva, illum niċċelebraw il-ftuħ tal-produzzjoni fl-ewwel impjant ta' Reverse Osmosis pubbliku għal Għawdex. Kważi 40 sena wara l-infetaħ l-ewwel wieħed f'Malta. Dak ta' arlabsi. Għax huwa faċli wieħed jinsa li Malta kienet minn ta' qudiemnet biex tadotta it-teknoloġija ta' reverse osmosis għall-produzzjoni tal-ilma. Hekk beħsib inkomplu nagħmlu, nibqgħu ma ta' quddiem. L-ewwel impjant ta' reverse osmosis f'Għawdex imma wkoll l-ewwel impjant ta' reverse osmosis li qiegħda tibni l-korporazzjoni fi 30 sena ta' storja tagħha. Iva, l-ewwel impjant tagħna, iddiżinjat minn ħaddiema tal-korporazzjoni, ħaddiema Maltin li bnew flimkien il-pedamenti ta' din il-korporazzjoni b'saħħitha, baqal u determinazzjoni matul is-snin. Illum niċċelebraw il-kisbiet ta' dawn il-ħaddiema, professjonisti dedikati, ħaddiema kapaċissimi li jagħmluna gburin kuljum, mhux illum biss. Nipproteġu għax huwa obbligu tagħna. Nipproteġu għaliex irridu nħallu lil pajjiżna, lil Malta u l-Għawdex tagħna fl-aħjar stat possibbli għal ġenerazzjonijiet futuri. Għalhekk ninvestu biex nipproteġu l-ilma, ir-riżors tal-ilma, biex niggarantixxu ilma għal domanda futura. Illum qegħdin hawn biex invaraw ġawra minn kullana ta' proġetti ta' investimenti li għandna madwar Malta u Għawdex bħala parti mill-proġett ambizzjuż
towards a net zero impact utility. 160 miljon fi investimenti ikkofinanzjati fondi Ewropej bi kważi 20 miljon xogħlijiet għaddejjin bħalissa fil-gżira Għawdxija. Iva ħankomplu ninvestu. Iva irridu nieħdu ħsieb iżjed l-ilma tal-pjan. Iva irridu ninvestu biex intejbu l-kwalità tal-ilma potabbli tagħna u naqsu d-dipendenza tagħna fuq il-plastik għall-ilma tax-xorb. Nipproteġu wkoll biex kemm jista' jkun żvilupp ġdid footprints ġodda ikunu limitati. Hekk għamilna hawnhekk f'Hondoq. Hekk qed nagħmlu f'diversi proġetti li għandna madwar Malta u Għawdex. Din il-binja antika li nbniet lill-aħħar tas-sittinijiet abbandunata u mitluqa għal dan l-aħħar 30 sena illum se tingħata l-ħajja, se tingħata skop. Investiment li jagħmel sens għal ġid komuni tagħna fil-kollettiv. Grazzi, waħda mhux biżejjed, grazzi, grazzi, grazzi. Mhux ħansemmi ismijiet għax żgur inħalli xi ħadd barra. Grazzi lil ħafna li kkontribwixxew biex wasalna sew. Grazzi lil ħaddiema tal-korporazzjoni. Kollek huma mill-kbir saż-żgħir li fihom sibt spalla ta' kuraġġ il-ħin kollu. Grazzi wkoll lill-preċedessuri tagħna li ħolmu, ippjanaw u bnew il-mezzi neċessarji biex illum qegħdin hawn. One last thing, thank you to all foreign and local partners on this project. We had our bad days and we plan more. But rest assured that our only agenda was, is, and will remain that of delivering value-added projects that deliver benefits to the corporation, to our islands, and the people we serve. Thank you for walking this path with us. Grazie. Grazie, Sir Falzon. Nixtieq issa nistiedna hawnhekk lill-Onorevoli Segretarju Parlamentari inkarigat minn Fondi Ewropej, is-Sur Stefan Żrinżo Zoppardi, sabiex jagħmel id-diskors tiegħu. Grazie. Onorevoli Prim Ministru, Ministru Mirjam Dalli, Sinjuri, il-lejla tajba. Il-lejla hawnhekk qegħdin niċċelebraw investiment. Qegħdin niċċelebraw investiment illi kien maħsub, infassal, biex jilħaq numru ta' għanijiet. Lan l-ewwel net illi isaħħaħ il-produzzjoni tal-ilma. Isaħħaħ il-produzzjoni tal-ilma biex namlu inqas impatt fuq l-ilma tal-pjan. It-tieni. It-tieni għan huwa illi jkollna produzzjoni ta' ilma illi tħalli inqas impatt ambientali. U t-tielet. It-tielet huwa illi insaħħu u nagħtu għall-ewwel darba produzzjoni tal-ilma fil-gżira ta' Għawdex. Dan huwa investiment illi qed jilħaq dawn l-għanijiet huwa investiment kofinanzjat huwa jiswa madwar 11 miljun euro kofinanzjat fondi tal-Unjoni Ewropea huwa investiment li jifforma parti minn kullana ta' investimenti oħrajn illi f'dawn l-aħħar żminijiet matul il-programm 2014-2020 għamilna fl-imkien mal-Water Services Corporation biex insaħħu l-infrastruttura tal-produzzjoni u d-distribuzzjoni tal-ilma hawnhekk ġewwa pajjiżna. Però meta aħna qegħdin nitkellmu dwar Għawdex, naħseb li tajjeb li ngħidu illi dan l-impjant se jagħti ħafna lil Għawdex. U kien importanti illi jseħħ dan l-investiment biex Għawdex ikollu ċertu indipendenza u ma jibqax iddependi daqstant għal distribuzzjoni tal-ilma u allura għandu l-produzzjoni tiegħu. Imma tajjeb li ngħidu illi Għawdex quddiemu għandu żmien sabiħ ukoll mhux biss għax qed niċċelebraw dan l-investiment issa li tlestew ix-xogħlijiet, imma wkoll qed inħarsu l qudiem lejn żmien fejn Għawdex se jingħata l-akbar allokazzjoni ta' fondi Ewropej li qatt kellu minn meta dħalna fl-Unjoni Ewropea. U naħseb li dajjeb li dan insemmu għaliex dan huwa ukoll vot favur Għawdex, fiduċja kemm hemm bżonn li nkomplu ninvestu f'din il-gżira Għawdxija. Inħares ukoll il-quddiem
inħares il-qoddim u koll li namlu aktar investimenti fl-imkien mal-Water Services Corporation biex inkomplu insaxhu l-infrastruttura. Tant meħtieġa ta' pajjiżna. U hawnhekk meta qegħdin fi żmien li qegħdin nipprogrammaw il-fondi Ewropej meta ksibna l-akbar allokazzjoni li qatt kiseb pajjiżna ta' 2.27 biljun euro, qegħdin naħdmu wkoll mal-Water Services Corporation u flimkien mal-Ministeru responsabbli biex naraw li jkollna numru sostanzjali ta' proġetti kemm f'Għawdex kif ukoll f'Malta li nibqgħu insaħħu dan l-investiment. Ma nistax intemm l-intervent tiegħi mingħajr ma nirringrazzja. Nirringrazzja li tmexxija kollha tal-Water Services Corporation, il-kuntratturi u dawk kollha li kienu involuti biex wettqu dan il-proġett daqstant importanti. Nirringrazzja wkoll il-kollega Ministru Mirjam Dalli u anke il-predeċessuri tagħha f'dan il-qasam għall-kollaborazzjoni kbira li għamilna biex rajna li dan l-investiment iseħħ. Iżda fuq kollox naħseb li ngħidu tajjeb li ngħidu grazzi lill-ħaddiema li kienu l-protagonisti biex wasalna s'hawnhekk illum. Grazzi mill-ġdid u nħares il-qoddim lejn aktar investiment f'dan il-qasam flimkien mal-Water Services Corporation ħalli nkomplu nsaħħu l-infrastruttura ta' pajjiżna. Nirringrazzjakom. Grazzi, Onorevoli Zrinza Zoffardi u imississa nilqa l-Onorevoli Ministru Mirjam Dalli, Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli sabiex tagħti d-diskors tagħha din l-okkażjoni. Is-serata tajba lil kulħadd, Onorevoli Prim Ministru, Segretarju Parlamentari, qed nara numru ta' kapijiet eżekuttivi, nsellem lilkom ukoll u grazzi tal-preżenza tagħkom. Lil-Levan Falzon, kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, ser ngħidlu grazzi. Grazzi lilek u grazzi lill-ħaddiema kollha. Qed nara uħud minnkom hawnhekk. Għext magħkom dawk il-ġranet li kienu tajbin, fejn l-affarijiet kienu sejrin sew, għext magħkom dawk il-ġranet li kienu taqtieħ ta' qalb. U minn dawk kellna naqra mhux ħażin ukoll biex wasalna hawnhekk illum. U allura minn hawnhekk nixtieq ngħidilkom grazzi sinċiera tal-ħidma tagħkom biex irnexxilna inwasslu il-proġett fejn hu llum. Għaliex dan għall-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u għall-Gvern kollu kemm hu huwa proġett importanti ħafna li jagħti l-awtonomija lill-Għawdex huwa proġett li ridna li jsir u qed isir grazzi għall-fatt li intom fl-ebda ħin ma qtajtu qalbkom minkejja li kellna numru ta' diffikultajiet. Investiment kif semma il-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Zoppardi ta' 11 miljun euro. Investiment li naf kemm huwa importanti għall-Awċin qed naraw ukoll il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri u kemm huwa importanti wkoll għall-Ministru Clint Camilleri li tant kien jisħaq magħna li jrid jara dan il-proġett isseħħ. U fil-fatt kif semma Ivan, illum kważi 40 sena wara li beda il-proġett ta' impjant simili f'Arlabsi. Qegħdin hawn u jiena ngħid b'sens ta' gburija li qegħdin invaraw l-ewwel impjant ta' Reverse Osmosis f'Għawdex. Impjant li ser ikun qed jipprovdi lill-Awċin u lir-residenti ta' din il-gżira bi provvista ta' ilma ta' kwalità li toffri sigurtà, effiċjenza u fuq kollox ukoll sostenibilità. Fil-fatt ir-riżultat ta' dan il-proġett ser jinħass mill-ewwel fost l-Awċin u numru dejjem jiżdied ta' nies li jżuru din il-gżira Awċija. Dan il-proġett ser ikun qed joffri servizz imtejjeb u servizz effiċjenti għaliex jagħmel użu minn apparat modern li jikkonsma ferman qas enerġija. Fil-fatt is-sistema hija waħda state of the art fejn l-ilma li ser jgħaddi lill-klijenti se jkun ferm aktar nadif fil-waqt li l-livell ta' minerali fl-ilma ser ikun ta' livell tajjeb biex in-nies tkun tista' tixrob dan l-ilma direttament mill-vit. L-effiċjenza ta' dan l-impjant hija riflessa wkoll fil-konsum tal-elettriku għaliex u aktar effiċjenti u ser juża anqas enerġija għal kull metru kubu prodott. U dan ifisser ukoll li l-ispiża tal-produzzjoni ser tkun orħos minn dik tal-produzzjoni ta' impjanti eżistenti li għandna f'Malta. Dan ir-reverse osmosis se jkollu wkoll il-kapaċità li jipproduċi ma' 9,000 metru kubu ta' ilma frisk ta' kwalità għolja kuljum. Biex ikun qed jaqdi l-ħtiġijiet tar-residenti tal-gżira Awċija, però ser imur anki oltre minn dak li huwa neċessarjament bżonn jus.
biex f'każijiet fejn ikun hemm domanda ikbar inkunu ċertu wkoll li dan l-impjant jilqa għal dik id-domanda ikbar. Is-sistema moderna li qegħdin napplikaw ser tagħmilha possibbli wkoll biex l-impjant ikun ikkontrollat u operat minn siti remoti li għandha l-korporazzjoni stess u bl-anqas interventi manwali. Grazzi wkoll għas-sistema ta' automation. L-ewwel qed li dan l-investiment huwa wieħed sostenibbli. Huwa sostenibbli għaliex hemm il-ħsieb warajh li naqas kemm jista' jkun l-impatt ambjentali, kemm fuq l-art kif ukoll fuq il-baħar. Fil-fatt l-ilma li jiġi separat mill-membrani mhux se jiġi rilaxxat fuq ix-xatt, imma permezz ta' pipe twil se jmur lura fil-baħar f'żona li ma timpattax il-ħajja marittima. U dan il-proġett huwa sostenibbli għaliex sal-lum il-ġurnata. Għawdex kienet jiddependi b'mod predominanti fuq l-ilma tal-pjan u anki fuq pipeline taħt l-ilma minn Malta. U b'dan il-proġett issa għawdex se jkun autonomu għal kollox minn Malta fil-produzzjoni tal-ilma u fid-diżin tiegħu ħadna ħsieb ukoll li naraw li l-ilma jiġi ppumpjat lejn Malta u viċiversa biex nilqgħu għal kwalunkwe emerġenza li tista' tinqala. Barra minn hekk kif semma wkoll il-kap eżekuttiv Ivan Falzon, dan l-impjant rajna li jsir f'binja diġà eżistenti, proprjetà tal-korporazzjoni li ġiet restawrata propju għal dan il-an. U hawnhekk ippermettuli wkoll nirringrazzja lil ħaddiema ta' entità oħra din id-darba, l-Ena Malta u l-ħaddiema tagħha, għaliex grazzi għall-assistenza tagħhom rajna li l-ħtiġijiet biex din Reverse Osmosis taħdem kif suppost ikunu indirizzati. Għalhekk li ġiet ukoll modernizzata substation li tforni l-provvista tal-elettriku għal dan l-impjant u għal ħtiġijiet ta' Reverse Osmosis. F'taħdidiet li konna fuq is-settur tal-ilma kima stakeholders internazzjonali u din hija xi ħaġa li jiena vera kburija biha. Qed naraw diġà li dan l-impjant qed ikun punt ta' referenza internazzjonali ta' eċċellenza u huwa mistenni li attira interess estensiv anke mill-industrija tal-produzzjoni tal-ilma. Fil-fatt matul is-snin il-korporazzjoni tal-ilma kisbet esperjenza tant vasta li llum qed tkun meqjusa bħala leader minn diversi pajjiżi li qed iħarsu lejn l-impjanti tagħna bħala mudell li bih jistgħu jindirizzaw in-nixfa li qegħdin jesperjenzaw fil-pajjiżi tagħhom. U bħal pajjiżi oħra t-tibdil fil-klima qed jaffettwa wkoll ir-riservi tal-ilma f'Malta. Għalhekk li b'impjanti bħal Reserve of Reverse Osmosis qed nissalvagwardjaw l-ilma tal-pjan fejn kemm jista' jkun maħniex immissu ir-riservi tal-ilma f'Malta. Fil-fatt dan l-impjant huwa wieħed mid-diversi proġetti li l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma għaddejja bihom b'investiment aktar minn 100 miljun euro b'kofinanzjament tal-Fondi ta' Koeżjoni tal-Unjoni Ewropea, fejn il-Korporazzjoni qed tkompli tinvesti biex tilqa' l-sfidi futuri u tkompli tejjeb it-toma tal-ilma tal-vit madwar il-Gżejjer Maltin u Awċin. Għaliex kif semma wkoll il-kap eżekuttiv tal-korporazzjoni wieħed mill-proġetti li għandna l-iktar għall-qalbna huwa li ntejbu t-toma tal-ilma għaliex li rridu n-nies ikollhom aċċess għall-ilma tajjeb mill-vit għaliex nemmnu li b'dak il-mod innaqsu wkoll kemm jista' jkun l-użu tal-fliexken tal-plastik. Fil-fatt l-impenn tagħna bħala gvern u l-entitajiet tagħna huwa li dejjem naħdmu biex insaħħu l-effiċjenza, l-użu bil-aqal ta' riżorsi naturali u fuq kollox li nagħtu lir-residenti l-livell u l-kwalità li jistħoq ilhom. U b'dak li qegħdin nawguraw illum u b'dak li l-korporazzjoni qed taħdem fuqu nemmen li huma eżempji ħajjin ta' kif il-ħidma tagħna hija maħsuba biex tindirizza l-elementi kruċjali li jagħmlu d-differenza tanġibbli fil-ħajja tan-nies. Għalhekk li l-korporazzjoni ser tkompli taħdem biex ittejjeb is-servizz, timodernizza l-operat tagħha u tinvesti fis-sostenibilità f'qasam li huwa tant kruċjali għal familji u għan negozji. Issa jienu ġejja u llum iltqajt ma' Awċin li qalu li huma gburim dan l-impjant. Awċin li fl-aħħar jiem li tlajt hawnhekk nara x-xogħol li kienet isir kienu wkoll looking forward li araw li dan ir-reverse osmosis jibda jaħdem mill-aktar fis possibbli. U gburin għaliex jafu li b'dan l-investiment qegħdin intuhom awtonomija fil-produzzjoni tal-ilma fl-istess ħin li qegħdin nieħdu wkoll ħsieb l-ambjent ta' madwarna. Għalhekk
għal darbohra nixtieq nirringrazzja mill-ġdid lill-ħaddiema kollha tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. Grazzi tal-impenn tagħkom u tad-dedikazzjoni tagħkom u grazzi tal-li minkejja kollox qatt ma qtajtu qalbkom biex taraw li dan il-proġett inwasluh u nwasluh fi żmien adattat biex verament ikun wieħed mill-flagships tal-Korporazzjoni f'din il-gżira. Grazzi ħafna. Juri, jemmek għanna kem segwejna filmat illi juri din il-binja qabel u kifinija illum l-impjan ġdijt u state of the art illi għetni nawguraw il-lejla naraw il-bidla illi saret. U issa huwa il-pitcher tiegħi illi nil-qamana lill-Onorevoli Prim Ministru Roberta Bela sabiex jagħmel il-diskors tiegħu għal din l-okkażjoni. Grazzi. Grazzi, inselmilkom. Ninsab verament kontent li qiegħed fostkom illum biex niftħu dan il-proġett tant sabiħ importanti hawnhekk f'Għawdex. Sa mill-bidu nett din l-amministrazzjoni jemnet fil-potenzjal ta' din il-gżira li tant għandna l-qalbna u mhux ta' bxejn ngħidu hija ġojjel għalina, fejn minstatt ta' dipendenza u abbandun, ridna li Għawdex isir mutur ekonomiku u soċjali. Naraw f'Għawdex potenzjal enormi, li jimbidel f'post minn fejn jibdew it-trasformazzjonijiet ambientali u digitali tal-gżejjer tagħna. Propju għax nemnu li kapaċi ndawru sfida u noħolqu minnha opportunità, opportunità f'dal-każ li nibnu modell ekonomiku ġdid li ma jibatix mill-iżbalji li setgħu saru fil-gżira Maltija. Dal-proġett li qed ninawguraw illum huwa eżempju ċar ta' dil-viżjoni. Għawdex huwa magħruf bħala post mill-aktar fertili. L-aktar fertili fil-fatt fil-gżejjer tagħna. Minkejja dan, Għawdex kien dipendenti minn Malta l-profista tal-ilma. It-teknoloġija kienet teżisti, iżda sfortunatament rieda ma kienx hemm. Għalhekk hija priorità ta' dan il-gvern li kull ma huwa neċessarju biex Għawdex jimxi l quddiem isir u jsir malajr. U domanda naturali minn fejn tibda. Tibda mis-servizzi essenzjali. Kif tista' gżira ma tkunx kapaċi tipproduċi ilma biżejjed għal popolazzjoni tagħha. Permezz ta' dan l-impjant, wieħed li wieħed mill-aktar effiċjenti tista' tgħid fid-dinja, ilħaqna dan il-għan. Mhux talli hekk, talli se jkun hemm il-kapaċità, kif spjegat il-Ministru dalli wkoll li Għawdex jista' jekk ikun hemm ħtieġa jagħti provvista wkoll lill-Malta. U tajjeb ngħidu wkoll li dan mhuwiex xi proġett iżolat. F'nofs pandemija investejna fit-tieni fiber optic cable u saqsejna lil nanfusna kif jista' Għawdex isir ċentru għal-qalba digitali li bil-fors irid jagħmel pajjiżna jekk ikun jiddependi minn konnessjoni waħda. Għalhekk dan, jiġifieri t-tieni fiber optic cable, kien investiment kruċjali u li kellu jsir malajr kemm jista' jkun. Infakkar li l-qalba digitali bħall-qalba ambjentali li hija meħtieġa huma żewġ qalbiet li żgur ma jistgħux jistennew. L-istess mbagħad għamilna fejn jidħol it-trasport bejn dawn il-gżejjer, bejn iż-żewġ gżejjer.
mux tal investejna iżjed fil-Gozo Channel u se nkomplu ninvestu fija, talli daħalna servizz tal-fast ferry. Servizz li litteralment poġġa lill-Belt Valletta sewa nqas minn siegħa madwar tliet kwarti il-bot minn Għawdex. Bidla fundamentali li kienet ilha mistennija n-numru ta' snin imma ħadna deċiżjoni ċara dal-proġett irridu jimmaterjalizza u immaterjalizza nsellem il-Ministru Clint Camilleri ta' kemm ħadem biex dan is-servizz tant mistenni minn kulħadd seta' jibda jopera fi żmien qasir. U kienet din bidla fundamentali biex tejbet ħafna il-kwalità tal-ħajja ta' għexieren ta' eluf ta' għawċin u li poġġiet ukoll lil din il-gżira fiċ-ċentru tal-ħajja politika, tal-ħajja soċjali u tal-ħajja ekonomika tal-gżejjer tagħna. Imbagħad minn Jannar tal-2020 infaqna spiża kapitali fuq Għawdex li hija aktar minn dik li kienet intefqet fl-ewwel leġiżlatura ta' Gvern Laburista. U meta nsemmi leġiżlatura allura qed nieħu l-ħames snin f'daqqa, l-ewwel ħames snin, l-ewwel erba' snin, ħames snin f'daqqa. U ara taħsbu li se neqfu hawn. Fil-budget għas-sena d-dieħla tajna l-ikbar żieda fl-allokazzjoni lill-Għawdex li qatt ingħatat fl-istorja. Tellajna l-allokazzjoni kapitali għal 27 miljun euro. Se ninvestu u nkomplu ninvestu bil-kbir fit-toroq, fl-ambjent rurali, ir-restawr tal-akwadotti u se nlestu wkoll il-Mużew ta' Għawdex kif ukoll jitlesta ċ-ċentru akwatiku. U lil minn hekk naspiraw li bħalma issa ksibna l-Għawdex indipendenza l-provvista tal-ilma, niksbu wkoll l-indipendenza fil-provvista tal-elettriku u dan bl-użu komplet tal-enerġija rinnovabbli. Lill-Għawdex irriduh eżempju b'saħħtu ta' kif is-soċjetà tagħna se tasal għal climate neutrality. Mhux talli hekk talli rridu li Għawdex jibda jipprovdi għal bżonnijiet tal-enerġija ta' Malta. Targets li huma ambizzjużi għandna r-rieda, għandna l-ħila illi nwettqu dak li qegħdin uwedu. Dal-gvern jibqa' konsistenti dwar Għawdex. Għawdex u l-Għawċin se jkollhom l-istess opportunitajiet biex jiksbu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Għalhekk li nerġa' nsostni l-wieda li dejjem għamilt illi Għawdex jilħaq il-livell ta' ġid nazzjonali ras għal ras tal-medja Ewropea. Naf li hawn ħafna li qed jgħidu forsi li huwa impossibbli li gżira li tbagħti mir-realtà tal-insularità doppja tista' qatt tiġi mal-aktar postijiet għonja fid-dinja. Lil min għandu dawk id-dubju ngħidlu illi se nippruvaw se nuru illi għandkom żball. Għax kif ħloqna f'Għawdex xogħol għall-Għawċin fi żmien ta' pandemija jkolli ngħid ukoll, hekk se nkomplu nagħmlu billi nġibu l-ġid fi żminijiet li huma nqas ta' sfida. Ejjew inkomplu naħdmu u nimxu l qudiem biex l-Għawċin u l-Maltin jilħqu prosperità ġdida. Nirringrazzjakom. Grazzi. U grazzi partikolari naturalment lill-ħaddiema kollha li ħadmu biex dal-proġett seta' isir realtà. Grazzi minn qalbi. Grazzi. Grazzi, onorevoli Prim Ministru, li tolbok tibqa' daqsxejn ħdejja jekk jogħġbok. U nistieden ukoll lill-Ministru Dalli, lill-Onorevoli Segretarju Parlamentari Stefan Strinzo Azzopardi, lill-Arċiprit tal-Qala Monsignor Edward Xwireb, kif ukoll lill-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma sabiex ikunu jistgħu jikxfu l-plakka kommemorattiva għal din l-okkażjoni.
wekku emmek il-Monsignor Xwire padom kem qalu talba ta' din l-okkazjoni u issa se jmorru kollha biex iduru l-impjant il-ġdid. Fil-fatt ħajkun hemm anke xi membri tekniċi mill-Korporazzjoni Servizzi tal-Ilma li ħajkunu jistgħu jispjegawlhom il-proċess li jinvolvi f'dan l-impjant u aħna ħankunu nistgħu wkoll insegwu dak li qegħdin jaraw. Sinjuri qegħdin naraw il-Prim Ministru, il-Ministru l-Onorevoli Segretarju Parlamentari kif ukoll akkumpanjati mill-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma li mixin biex jidħlu fil-binja tal-impjant il-ġdid ta' Reverse Osmosis f'Għawdex. Fil-fatt ta' minn ngħidu li din hija l-ewwel Reverse Osmosis f'Għawdex u r-raba' waħda fil-pajjiż. L-ewwel kuntratt tal-bini ta' Reverse Osmosis plant f'Arlabsi ingħata f'Marzu tal-1982. U maż-żmien imbagħad inbnew żewġ impjanti oħra, wieħed f'Pembroke u wieħed fiċ-Ċirkewwa. L-impjant tal-lum sar b'investiment ta' 11 miljun euro u se jkun qed jipprovdi lill-Għawdex bl-ewwel Reverse Osmosis bi provvista tal-ilma illi tisbuq kwalità, sigurtà, effiċjenza u sostenibilità. Mill-ewwel ġurnata ma tlestija l-Awċin u n-numru dejjem jiżdied ta' viżitaturi fil-gżira Awċija jibdew jibbenifikaw minn servizz imtejjeb. Termini t-effiċjenza dan l-impjant se jkun qed jagħmel użu minn pompi moderni li jikkunsmaw inqas enerġija u minn sistema ta' remineralization state of the art. Dan se jsarraf f'ilma b'aktar minerali u inqas turbidità. L-impjant jilħaq livelli ta' effiċjenza impressjonanti billi juża biss 3.1 kWh għal kull metru kubu prodott bi spiża tal-produzzjoni ta' 40 ċentesmu tal-euro. Dan l-impjant ta' Reverse Osmosis se jkollu l-kapaċità li jipproduċi 9,000 metru kubu ta' ilma frisk u ta' kwalità olja kuljum. Dan l-impjant ukoll se jkun fully automated u dan ifisser li jiġi kontrollat u operat minn siti remoti tal-korporazzjoni u bl-inqas interventi manwali. L-ilma li jiġi separat mill-membrani, il-brine, mhuwiex se jintefa fuq ix-xatt, iżda permezz ta' pipe twil ser jintrema lura l-baħar f'żona illi ma timpattax b'debda mod fuq il-ħajja marina. Kif smajna matul din is-serata, Għawdex s'issa jiddependi b'mod predominanti fuq l-ilma tal-pjan u pipeline taħt il-baħar b'distribuzzjoni ta' ilma minn Malta. Iżda b'dan il-proġett, Għawdex se jkun indipendenti minn Malta fil-produzzjoni tal-ilma, iżda madankollu l-impjant ġiet diżinjat biex f'każijiet ta' emerġenza se jkun hemm il-possibilità li l-ilma jiġi ppumpjat lejn Malta
u viceversa. L-impjant huwa mistenni li jsir punt ta' referenza internazzjonali ta' eccellenza. Huwa mistenni li jattira interess estensiv mill-industrija tal-produzzjoni tal-ilma. Fil-fatt, l-impjant ta' Hondoq huwa wieħed mill-ħafna proġetti tal-korporazzjoni Towards a Net Zero Impact Utility. Bilan illi titjib it-toma tal-ilma tal-vit madwar Walta u Għawdex, u dawn huma proġetti tal-fuq minn 100 miljun euro. Kofinanzjati mill-fondi tal-koezjoni tal-Unjoni Ewropea. Dan l-impjant ġdid inbena f'binja illi kienet proprjetà tal-korporazzjoni iżda ġiet irrestawrata propju għal dan il-an. Għalissa, sinjuri, għedin naraw l-Prim Ministru illi sejdu l-ewwel ilma prodott mill-impjant ta' Reverse Osmosis hawnhekk f'Hondoq, il-qala Għawdex. Dan l-impjant illi issa permezz tiegħu se jiġi assigurat illi l-estrazzjoni tal-ilma tal-pjan tinżamm baxxa kemm jista' jkun biex dejjem nissalvargwardjawh fil-waqt illi Għawdex ikollu produzzjoni b'mod indipendentament minn Malta.
felu 30 sena mitwelid tal-korporazzjoni għas-servizzi tal-ilma, illum qegħdin ninawguraw dan l-ewwel impjant ta' desalinizzazzjoni l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu għall-gżira Għawtija. U issa illi daru l-impjant il-ġdid ta' Reverse Osmosis f'Għawdex qed narawhom resqin lejn monument. Dan huwa monument illi wkoll qed jiġi inawgurat fl-okkażjoni tal-inawgurazzjoni tal-ewwel Reverse Osmosis f'din il-gżira. Xogħol l-artista Għawtji Christopher Saliba. Din hija skultura kontemporanja fil-ġebel tal-Qawwi illi fiha naraw l-idea ta' qattra tilma. Issa wasal il-ħin biex insegwu proġettazzjoni oriġinali ta' dawl u mużika fuq ħajt tal-ilma fil-bajja ta' Hondoq, illi tinsab quddiem dan l-impjant li llum qegħdin inawguraw.
U hekk sinjuri wara dan l-ispettaklu wasalna fit-tmiem ta' din is-serata fisem il-korporazzjoni għas-servizzi tal-ilma nixtieq nirringrazzja lil kull min attenda għal din is-serata kif ukoll lilkom li kontu qed issekuna live fuq il-mezzi soċjali. Grazzi ħafna u nixtieq ilkom il-kumplament tas-serata t-tajba.